Taħt ġurament l-aħwa De Giorgio fil-qorti konfermaw dak li ilhom jistqarru illi l-eks ministri Carmelo Abela u Chris Cardona kienu involuti fl-attentat ta' serqa fuq l-HSBC fħal Ormi. George u Alfred De Giorgio kienu qed jiġdu fi proċeduri ta' malafama illi l-eks ministru Carmelo Abela fetaħ kontra l-avukat Jason Azzopardi fuq kummenti li kien għamel fuq il-medja soċjali dwar l-attentat tal-2010. Fil-post tiegħu f'April tal-2021, Azzopardi kien sostna wkoll id-deputat Laburista rċieva 300,000 euro bħala ħlas għall-allegat rwol tiegħu f'dan il-hold-up. Abela kien ħareġ ċaħda kategorika u fetaħ libel għax ħassu malafamat. L-avukat Joseph Zammit Mempil talab li xhud biex iħares lejn dokumenti sebit fil-fajl tal-każ fejn kien sar affidavit mill-aħwa De Giorgio li jsemmu lil Carmelo Abela u Chris Cardona fost dawk involuti fit-tentattiv tas-serqa. Il-qorti staqsiet l-Alfred De Giorgio jekk jikkonfermax il-kontenut tiegħu u huwa ikkonferma. L-avukat Pawlu Lija li qed jidher l-eks Ministru Abela staqsa x'kienu ċirkostanzi meta ħareġ dik id-dikjarazzjoni. Nikkonferma l-kontenut u se nissostanzjah wieġeb De Giorgio. Rid niżvela n-nies involuti fil-każ, David Gatt, Chris Cardona, Tony l-Bigli, Dominku tal-SAG, jien ma nagħmel xejn għal xejn, insista Alfred De Giorgio fil-qorti. Wara xedħuh George De Giorgio illi spjega kif huma tkellmu dwar il-każ iżda ma ġara xejn, ħadd ma ħa interess fuq is-serqa tal-HSBC. Ridna nsemmu lil Cardona, Abela u mhux se nsemmi oħrajn mhux imniżlin f'din l-istqarrija meta jkun il-waqt se nsemmihom. Dan fil-waqt li staqsa għaliex ma ġejniex avviċinati 4 snin ilu. L-aħwa De Giorgio bħalissa jinsabu il-ħabs jiskontaw sentenza ta' 40 sena priġunerija tal-li wettqu l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja.